Jekk intkom temnu kif naf, kif jien konvint li temnu, li t-tibdil fil-klima tista' sservi bħala opportunità għall-ekonomija Maltija, ejjew naħdmu flimkien. Jekk temmen li r-reputazzjoni ta' pajjiżna nistgħu nużawha għal ġid tagħna imma wkoll biha nistgħu anke nispiraw pajjiżi oħrajn, ejjew naħdmu flimkien. Din kienet l-istedina tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jiftaħ il-Konferenza Nazzjonali dwar it-tibdil fil-klima li l-partit organizza f'ċentru tal-konferenzi f'San Ġwan. Bernard Grech qal li bħala pajjiż għandna bżonn nibdew billi nieħdu rriedni f'idejna u nibdew nissemmew madwar id-dinja għal raġunijiet li jagħtuna ġieħ u xejn aktar. Ejjew nuru li kapaċi ninbidlu u li għandna l-kapaċità nkunu ħafna ħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla li b'din il-konferenza il-Partit Nazzjonalista irid l-ewwel net jisma' u jingħaqad fid-diskussjoni fil-waqt li jitgħallem u jqajjem kemm jista' jkun l-arfin dwar din l-isfida. U għalhekk ħadna ħsieb norganizzaw din il-laqa biex naraw flimkien anke b'riżultat ta' twissija inkwetanti tal-Code Red li tar-rapport tal-IPCC li juri li ħajkun hemm żieda ta' 1.5 gradi Celsius sal-2040. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'pajjiżna diġà qed inħossu l-effett b'mod sproporzjonat mill-effetti tat-tibdil fil-klima. Għal daqstant wieħed jistenna li dan l-effett ikun saħansitra akbar sa ftit ta' snin oħra. Fost l-oħrajn kif l-agrikoltura se tkompli tbati min-nuqqas ta' ilma, kif diġà ilha tagħmel għal dawn l-aħħar snin bin-nuqqas tax-xita. Fost l-oħrajn qalu wkoll li għandna naraw li nkunu ta' eżempju għal bqija tad-dinja bil-politika tagħna, partikolarment billi nibdew nindirizzaw il-gravità tas-sitwazzjoni. Barra minn hekk qal li l-pajjiż għandu jsib modi adattati biex jitnaqqas l-impatt, fost l-oħrajn billi jiżdiedu l-ispazji miftuħin bis-siġar u naqilbu għal sorsi ta' enerġija rinnovabbli bħal bqija tal-Ewropa. Bernard Grech kompla li hu importanti li l-miri ekonomiċi u dawk ambjentali jimxu jitfit u dan kollu jista' jsir biss biħsieb u pjanar kif suppost. Il-partit immexxi minnu diġà beda mill-kliem jgħaddi għal fatti fost l-oħrajn bil-ħolqien tal-grupp PN Greens b'diskussjonijiet mal-partijiet kollha interessati. Aħna ħerqana biex nisimgħu anki s-soluzzjonijiet u l-idejat li għandkom intkom, għandna l-enerġija, imma fuq kollox għandna r-rieda politika li l-kliem immexxuh u nagħmluh konkret, mhux fil-konkrit, imma fil-fatti għal ġid tal-klima ta' pajjiżna u għal ġid tal-klima dinija. Simon Kassar, Net News.